Illum ġejna ġo dar għadet timbena Virtual Home ħanajdu hekk miegħi għandi Lil Robert, ħan nerġa' nitkellmu fuq il-home automation. Forsi tiftakru l-aħħar darba tkellimna fuqha, Robert ħallina ftit bit-toma bħal għax semmina teknoloġija li taħdem bil-RF system, remote control, switches normali, ħanibdew x'inhi dis-sistema. Bażikament inti għandek id-dar fejn jekk inti titiżżid xi ħaġa jew tagħmel renovation, tista' tagħmilha with easy installation. Jiġifieri bla wires, is-sistema ħanidu hekk konvenzjonali għadha hemm. Imma bażikament jekk inti tiżżid switch fuq dik il-bozza, bejn is-switch ġdid u l-bozza m'hemmx wires. U kif taħdem is-sistema? Bażikament inti tbiddel is-switch eżistenti li għandek u biex ovvjament dan is-switch ikun qed jista' jaqra radio frequency u l-switch ġdid li jagħmel li jaħdem kif qed ngħidu via battery control via radio frequency. Mingħajr wires ta' xejn qed jikkomunika ma' l-switch li ġiġi għandek wires. Jiġifieri switch li għandek imur u jiġi da' switch ġdid li għandu ħanajru hekk remote control receiver. U l-switch li ieħor qed jibgħat għand dan l-switch. Jista' jkollok switch, jista' jkollok literalment ma jkollok switch u jkollok remote control li tħaddem ħanajdu hekk dar siegħa. U d-dar tiġi home automation ngħidu hekk mingħajr ma tbiddel il-wiring kollha. Home automation, kif jirnexxielek iżżid l-effiċenza ta' dawn li qed tuża sistema li jkollok? Is-sistema ta' home automation bażikament l-effiċenza tagħha hija li għandek 10-inch touchscreen li inti tista' tara l-energy management u l-konsum tad-dar per day, per week, per month. Qed jittrakja kollox li qed jiġri ġod-dar. Jiġifieri jekk inti għandek appliance li il-konsum tal-elektriku huwa kbir għallum il-ġurnata. Tinduna. Tista' tnaqqas dak iċ-ċertu appliance li m'għandek bżonn. Ġifri u inti dis-sistema m'hemm bżonn tara direttament dejjem fuq il 9-inch tablet jew dak li jiġi mas-sistema, tista' tuża kull tip ta' smart device tiegħek. Inti wkoll is-sound jista' jiġi integrated fis-sistema tiegħek. Yes. U kif taħdem dis sound eżatt? Bażikament ħal m'għandek cooling core sound system. Mhuwiex sound ta' home cinema system, huwa sound ta' let's say relaxing at home. U inti wkoll da it-taddi wiring għalih, naħseb ikollok speakers għalih, kif nuset? Bażikament il-wiring tal-speakers huwa bħal cooling core normal wiring, fejn inti għandek nerġgħu l-application jista' jkollok light switch u volume switch fl-istess kaxxa. X'inhi di għandha x'taqsam mas-sound dak midi eżatt? Dik hija deactivation jew activation tal-alarm. Hija ħanidu hekk bħal m'għandek swipe card. Ġifieri nies eżempju nitfaħma ċwievet u qabel ma noħroġ mid-dar kemm niswajpjaw din sensor u d-dar ħadd tixħal is-sistema tal-alarm. Bażikament inti tista' tinkorpora kollox f'daqqa. Jiġifieri inti once li tiswajpja dik u ħriġt mid-dar, inti automatikament you activated the alarm. Imma ma l-alarm tagħlaq ix-shutters ta' kull imkien, tfejt id-dawl u wkoll apparti l-moods b'dik inti tista' tagħmel mood bil-wireless system ukoll. Ġifieri nies nagħmel mood effect mingħajr ma jkolli l-wiring ta' home automation ġo dar tiegħek. Tista' tagħmel xenarju fejn inti trid tara television, aħna nsibuha TV scene, eżatt. Fejn inti with the wireless frequency switch, inti għalfas buttuna waħda u tfejt jew xejn dak li għandek bżonn biex tara television. Mingħajr ma like madwar kollu, mingħajr ma biddil kollu. Ma ħana raw sistema installata għal-estat għandna żewġ sensors m'għandniex switches, l-ewwel sensor ħa jinduna meta jiena nidħol mill-bib u jixalli l-kuratur, it-tieni sensor jinduna meta qed naviċuna ruħi mat-taraġġ u jixalli strip light biex jien nista' nara t-taraġġ. Ħa nippruvawha flimkien. Mela. Persa mwidla, kif qed taraw mill-ewwel qabadni l-ewwel sensor. Ma jien nimx lejn it-taraġġ u sekonda li jiena tlajt tup l-ewwel tarġa xelet is-strip light. Illum kreġistrajna teknoloġija li konna tkellimna fuq qabel li marajna kif rinnexxiela tavvanza u tasal il-punt li waslet illum bil-kumpanija Legrand.